Il-President ta' Malta Dr. George Abela ħabbar li fl-istrina ta' din is-sena kull residenza f'Malta għawdex ta' medja ta' 22 euro. Dan meta l-ammont ta' residenzi f'Malta jitqabbel ma' kemm ingħataw donazzjonijiet. B'kollox inġabret is-somma rekord ta' 3,414,000 euro. Somma li hi 119,000 euro aktar mis-sena l-oħra. Waqt l-indirizz għal-mezzi tax-xandir fil-Palazz tal-President, il-President George Abela sprima sens ta' umilta kbira lejn il-fiduċja li wrew il-Maltin. Dawn l-aħħar 5 snin il-Malta Community Chest Fund ġabret xejn inqas minn 15 miljun euro. 10 miljuni ingħataw lill-organizzazzjonijiet mhux governattivi u individwi fil-bżonn. Il-Kurunell Mark Mallija stqar li din is-sena f'xi momenti bdew iċemplu 5 persuni kull sekonda biex jagħtu donazzjoni. B'kollox saru madwar 70,000 telefonata f'12 siegħa. Da minn barra donazzjonijiet li ingħataw permezz ta' Facebook u minn dawk il-persuni li marru huma stess jagħtu donazzjonijiet. Staqsejna lill-President x'jaħseb li wassal biex din is-sena l-Maltin kienu aktar ġenerużi minn qatt qabel. Ċertament il-poplu tagħna jemmen fil-Presidenza u jemmen ukoll li dak kollu li qed isir mill-Presidenza qed isir b'mod trasparenti u qed imur għal għanijiet għal ħtiġijiet tal-poplu tagħna stess. Il-President stqar li l-Maltin għamlu kuraġġ bil-fatt li l-morda stess marru jwieġbu t-telefonati tal-poplu sabiex jgħinu lil ħaddieħor. Sosta li bħala Presidenza wasal sal-massimu li seta'. Aħna jidher li wasalna fejn stajna wasluha. Sal-ogħla quċċata li stajna wasluha f'dal 5 snin. U allura ferħan ħafna jiena. Saqsejna lill-President x'messaġġ jixtieq iwassal għas-suċċessur tiegħu. Nawguralu illi jaħdem iżomm il-pols tal-poplu f'idejh jew f'idejha ma jaqtax qalbu. Aħna ma bdejniex illum fejn qegħdin. Bdejna minn triq ibsa, però bil-mod il-mod tlajna hawnhekk. Nawguralu jiena jkompli jtella s-suċċess. Fabian Mizzi, responsabbli mis-set tal-istrina stqar li f'avvenimenti bħal dawn huwa importanti li ma jsir ebda kompromess fuq il-kwalità. Intemmu bil-messaġġ tal-President. U ngħid grazzi mill-qalb lill-poplu tagħna b'sens kbir ta' umiltà li tagħna dal-appoġġ u s-sosten kollu.